ser ngħaddu billi issa naqilbu is-suġġett kompletament. Ser nittrattaw il-kultura kif drajtu sew issa bħallum aħna qegħdin nittrattaw anke l-attivitajiet illi qiegħda ittella l-MCCA, jiġifieri il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura fejn bis-saħħa tagħhom ukoll qegħdin inwasslulkom bosta attivitajiet u talent lokali din id-darba f'dak li għandu x'jaqsam mal-arti. Ħanħallu f'idejn Caroline Tonna. Nilqal daw kollha li qegħdin isegwu TVAM bħalissa qegħdin iż-Żurrieq, propju il-mitħna tax-Xarolla fejn minn barra li hija mużew hawn ukoll affarijiet storiċi. Għandna triq Rumana hawn il-katakombi, minn barra minn hekk l-ispazju tal-mitħna qiegħed jintuża mill-artisti Maltin. Nidħlu ftit ħanaraw. My face, a bed of straw against the lace. Tħanna ġewwa x-Xarolla issa, propju spazju żgħir imma utli ħafna għal dan grupp ta' artisti li l-idea tiegħu kienet propja ta' Ryan Falzon. Ryan, inti li ġitek dan il-ħsieb biex tużaw dan l-ispazju bħala artisti, kif qed issibukom taħdmu flimkien? Il-ħsieb tiegħi meta naqanna biex naħdmu flimkien kien l-idea ta' kollaborazzjoni. L-idea li nkissru din l-idea li l-artist huwa magħluq ġewwa inkubatur jinspira ruħu waħdu, mentri aħna naqanna hawnhekk nużaw dal-ispazju bħal mett inti żgħir, però nagħmlu li nistgħu bih u bażikament in-nies jiġu hawnhekk aħna bħala artisti li żjed. U f'dal l-ispazju naqsmu l-idejat, qed nuru xulxin fuq ix qed naħdmu u l-idejat dejjem qegħdin isiru iżjed sinjuri għax qed naqsmuhom flimkien. Inti biex tagħmel lino printing ikollok jew materjali li jissejjaħ lino li qisu bażikament lax to auction inkella injam. Wara li tpinġi d-disin tiegħek inti tnaqxu b'għodda speċjali u tagħtih il-linka. Meta jingħata l-linka tiegħek kollha, tara li kollu sew u tipprintja bil-karta fuqha u inti toħroġ il-reverse tagħha negattiva biex niftehmu. Jekk inti trid iżjed kuluri fiha, tista' tipprintja iżjed minn darba u joħroġ l-effett bħal maħnu li. We believe we'd catch the rainbow right away. Min barra l-lino printing, Ryan juża wkoll mixed media. Tista' turina forsi ftit x'materjal tuża Ryan għal dan it-tip ta' pittura? Bażikament jiena bħala materjali dejjem nuża dak li nara li ħajmur l-aħjar mal-pittura. M'għandix daqshekk purist fejn ngħid li nuża żeba biss. Li hemm bżonn nuża x'naħseb hekk il-pittura tiġi żjed interessanti u sinjura. Pereżempju f'dal każ daħħalt tip ta' printing li jsejjaħ monoprinting. Bażikament għamilt id-drawings fuq karta u waħħalthom għax kont naħseb li dak huwa l-aħjar metodu li għandhom jiġu preżentati. Mbagħad nuża affarijiet ta' żeba, charcoal, pastels, collage li naħseb li huwa adattat nuża. U l-ispirazzjoni tiegħek Ryan? L-ispirazzjoni tiegħi ġejja mit-triq, mill-ħajja ta' kuljum u miż-żmien kontemporanju li ngħixu fih. Naħseb din l-idea li nuża kollox inħobb ngħid li ġejja mill-cut to paste li drajna biha bil-kompjuter fejn qed taqta' mit-triq u twaħħal fuq canvas kif jogħġbok u kif jidhirlek biex toħroġ ir-realtà tiegħek. Nistidnukom tiġu x-Xarolla Żurrieq biex taraw ix-xogħlijiet ta' Ryan Falzon u anki artisti oħrajn. Hawnhekk ikun miftuħ kull nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd bejn id-9 u l-nofsinhar. U tiġu tagħmlu mawra sabiħa.